Insellulkom eżis telespettaturi ta' TVM2 dan huwa Francesco Piottart illi jilqakom dan il-kummentarju ta' introduzzjoni għal xandira diretta mill-rotunda arċipretali ta' San Ġwan Battista fix-Xewkija Għawdex għal konsagrazzjoni episkopali u l-possess ta' Dun Anton Tewma bħala id-disa isqof ta' Djoċesi ta' Għawdex. Illum il-ġimgħa 21 ta' Wissu il-Knisja tagħmel it-tifkira liturġika tal-Papa San Piju X, il-Papa kbir illi żamm bħala motto tiegħu il-kelmiet instaurare omnia in Cristo, inġeddu kollox fi Kristu. U propju f'dan il-jum għażiż id-Djoċesi ta' Għawdex qiegħda tifraħ u tiċċelebra meta il-mulej jagħtiha raj ġdid, raj spiritwali biex irjiġi il-Knisja ta' Għawdex. Nilqgħu magħna għal din ix-xandira lil dawk kollha li qegħdin isegwuna permezz tat-televiżjoni kif ukoll tant oħrajn ma' qudiem magħna permezz tal-mezzi soċjali se nkunu magħkom għal satejn u nofs li ġejjin għal ċerimonja daqsxejn iktar twila minn tas-soltu ma' propju għaliex mimlija b'simboliżmu, mimlija b'ċerimonjal illi jissimbolizza l-uffiċċju, il-Ministeru ta' raj spiritwali ta' Djoċesi, jiġifieri il-konsagrazzjoni jew l-ordinazzjoni ta' isqof ġdid. Il-Knisja tax-Xewkija mimlija bil-mistednin illi flimkien mal-familjari qed jingħaqdu għal dan il-mument għażiż illi se jiġi animat bil-kant mill-kor djoċesan taż-żgħażagħ taħt id-direzzjoni ta' Dorien Portelli flimkien ukoll ma' Marjella Spiteri Ċifaj fuq l-orgni u orkestra ċkejkna ta' mużiċisti illi se janimaw billi anki se jkunu qed jagħmlu l-interpretazzjoni tal-Qudiesa Misericordja miktuba minn Dun Joseph Kurmi għal ġublew tal-ħniena tas-sena 2016 u li se terġa' tiġi interpretata propju għal din l-okkażjoni sabiħa tal-lejla. Dun Anton Tewma, saċerdot illi twilet fix-xahar Għawdex fl-1964, familja sempliċi u reliġjuża. Għadda 10 snin bħala rettur tas-Seminarju Djoċesan ta' Għawdex. Wara dak għamel esperjenza f'Ġerusalem, fl-Art Imqazza, qrib tal-postijiet illi fihom għex is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. U mbagħad għall-aħħar 10 snin u fuqhom kien ukoll id-direttur tal-Istitut tal-Familja Papa Giovanni Paolo II fil-Belt Victoria fejn akkumpanja tant koppji illi qed jippreparaw ruhom għaż-żwieġ u tant familji illi sabu il-Knisja takkumpanjhom fil-persuna tiegħu u tal-animaturi illi sawwar madwaru. Minn mument tal-ieħor qed nistennew ukoll il-wasla tal-Eċċellenza tiegħu il-President ta' Malta, Dr. George Vella u s-Sinjura tiegħu li se jkunu qegħdin jassistu jieħdu sehem f'din iċ-ċelebrazzjoni liturġika. Ftit tal-momenti ilu rajna dieħel ukoll il-Dr. Robert Abela, il-Prim Ministru ta' Malta, u għandna wkoll diversi mistednin oħra distinti illi ġew jonoraw il-ġemgħa liturġika għal din l-okkażjoni tal-lejla. Naturalment, ir-rit tal-ordinazzjoni jinkludi b'mod partikolari u speċifiku żewġ momenti importanti ħafna, it-tqejjed tal-idejn u d-dirka biż-żejt imqaddes. Dawn flimkien ma' ġesti oħrajn sinifikanti ħafna se narawhom iseħħu qudiemna. Grazzi wkoll għall-screens tat-televiżjoni illi qed iwaslulkom fi djarkom kull mument ta' din iċ-ċelebrazzjoni sabiħa. L-aħħar darba li saret ordinazzjoni ta' din il-xorta ta' isqof djoċesan ta' Għawdex kien kważi 15 sena ilu, meta ġie ordnat bħala tmien isqof ta' djoċesi Monsignor Mario Grech. Issa huwa qed iħalli t-tmun it-treġija ta' djoċesi Għawċija imwaqfa fis-16 ta' Settembru 1864 lis-suċċessur tiegħu id-disa isqof Dun Anton Tewma. Flimkien ma' Monsignor Mario Grech li huwa il-konsagrant prinċipali sejrin imexxu il-konsagrazzjoni episkopali ta' Dun Anton Tewma l-Arċisqof Metropolita ta' Malta Monsignor Charles J. Xikluna kif ukoll in-Nunzju Apostoliku Monsignor Alessandro Derrico. Għal ċelebrazzjoni ta' importanza kbira għall-Knisja tagħna f'Għawdex.
Ninaqdu fit-talb mal-insara u lied il-Knisja li qed isegwuna minn fuq il-mezzi tax-xandir. Kif ukoll dawk kollha li huma maqudin magħna f'rabta waħda ta' fidi u mħabba. Niftakru b'mod partikolari f'ħutna il-morda, l-anzjani, kif ukoll fl-isqfijiet, saċerdoti, reliġjużi u lajċi għawċin li qed jaqdu lill-Knisja f'pajjiżi oħra. Biex nieħdu sehem kif jixraq f'dik ċelebrazzjoni liturġika, nitolbukom titfu l-mobiles tagħkom u segwu r-rit minn fuq il-kotba li tqassmu fil-bankijiet. Nitolbukom ukoll biex nimxu mad-direttivi għaċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa f'dan iż-żmien ta' pandemija. Kulħadd jibqa' bil-maskra jew visor. Inżommu id-distanza soċjali u fl-ebda mument ma ninżlu arkobtejna. It-qarbin ta' kulħadd, inkluż ta' saċerdoti, issir mill-bankijiet. Biex ngħinu l-xulxin fil-ġabra u t-talb huwa projbit ritratti jew videos minn persuni mhux awtorizzati. Grazzi. U issa bdiet il-purċissjoni ta' dħul ta' din il-quddiesa. Il-purċissjoni li hija magħmula minn rappreżentanza żgħira tal-kleru peress li l-parti l-kbira tal-kleru jinsab diġà f'postu sabiex anki jiġu rispettati il-miżuri dwar l-imxija tal-COVID-19 u għalhekk fil-purċissjoni tal-bidu qed naraw biss l-isfijiet illi se jkunu qegħdin jipparteċipaw f'din il-liturġija. Fil-proċessjoni tal-bidu qed nilmħu ż-żejt li qiegħed jinġar minn wieħed miż-żewġ djakni li qed jipparteċipaw f'din il-liturġija, iż-żejt li bih se jiġi konsagrat l-isqof il-ġdid tad-Djoċesi ta' Għawdex. Wara id-djaknu ieħor iġor l-Evanġelarju, il-kelma tal-Vanġelu, illi hija l-kelma illi l-isqof huwa mistieden sabiex ixandar bħala l-ikbar predikatur fid-Djoċesi tiegħu. Fuq l-iskrin tagħkom bħalissa taraw ukoll il-President ta' Malta, Dr. George Vella, u s-Sinjura tiegħu illi tilejn bil-mod il-mod it-taraġġ tal-Presbittat Suntir tal-Rotunda tax-Xewkija sabiex jidħlu fir-rotunda ekku fil-bidu ta' din iċ-ċelebrazzjoni speċjali tal-ordinazzjoni, il-konsagrazzjoni episkopali ta' l-isqof Anton Tewma. Qed tisimgħu wkoll il-kant tal-innu tal-bidu, l-innu tal-ġublew tas-sena 2000. Kristu kien qabel iż-żmien.
Fil-proċessjoni tal-bidu rajna lill-Isqof Mario Grek illi jinċensa l-altar waqt illi Dunanton Tewma l-Isqof maħtur li minnaw ftit tal-ħin ieħor se jiġi konsagrat u akkumpanjat minn żewġ presbiteri assistenti. Dun Giuseppe Attard li kien rieħ ħafna tiegħu anke fis-snin illi għadda f'Ruma u l-iżgħar saċerdot ta' djoċesi Dun Mario Merċija illi ġie ordinat saċerdot fit-19 ta' Ġunju li għadda quddiem is-Santwarju ta' Pinu u li fil-fatt ġiet imxandra wkoll fuq dan l-istazzjon. L-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. U tiegħu flimkien narfu n-naqasijiet tagħna u nitolbu maħfra lil Alla l-imbierek. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-email, billi ħallejt dmirijieti tiegħi bl-ikbar tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija Dejjem Verġini, l-anġli bil-qadisin kollha u lilkom ħuti tolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Inkantaw minn paġna 6. Gloria lill-Alla fil-oli ta' smewi. Flimkien.
nitolbu. U Alla raj u mexxej tal-fidili kollha, int qiegħed lil qaddej tiegħek Anton fuq il-Knisja ta' Għawdex u ridtu jkun raj tagħha. Ixħed fuqu ħarsa tat-tjieba u għejnu biex bil-kelma u l-eżempju tiegħu ifittex il-ġejt ta' dawk li inti għedtu fuqhom u hekk jasal għal ħajja ta' dejjem flimkien mal-merħla li fdajtlu fidejh. Dan nitolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Fil-ktib ta' Nehemija fit-Testament il-Qadim hemm ġrajja suġġestiva ħafna. Il-poplu Ludi wara illi reġa' lura mill-eżilju għall-ewwel darba ra il-kelma jew sema l-kelma tinqara minn Eżdra, il-qassis li ġib il-liġi quddiem il-ġemgħa u l-poplu tant kien emozjonat. Ejjew nisimgħu dan il-qari li jfakkarna fiċ-ċentralità u fl-importanza tal-kelma fil-ħajja tal-komunità Nisranija. Ċelebra l-Ewkaristija u l-misteri qaddisa u jmexxi l-Knisja tiegħu billi jimxi flimkien mal-imamdin kollha u jkebsilhom qalbhom biex jarfu l-mulej Ġesu imqajjem mill-mewt. Nisimgħu. Qari mill-ktieb ta' Nehemija. F'dak iż-żmien il-poplu kollu inġabar flimkien fil-misraħ ta' quddiem bib l-ilma u talbu lill-Eżdra l-iskriba biex iġib il-ktieb tal-liġi ta' Mosè li l-mulej kien ta' lill-Iżrael. Kien l-ewwel tas-7 xahar mela u Eżdra il-qassis ġib il-liġi quddiem il-ġemgħa li kienet magħmula minn irġiel, nisa u oħrajn li kienu jifhmu dak li jisimgħu. U mis-sebħ sa nofsinhar ara minnu quddiem l-irġiel, in-nisa u dawk li kienu kapaċi jifhmu. Iħares lejn il-misraħ li hemm quddiem bib l-ilma. U l-poplu kollu kien attent jisma' l-qari tal-ktieb tal-liġi. Eżdra l-iskriba kien wieqaf fuq palk tal-injam li kienu waqfu għall-okkażjoni. Eżdra fetaħ il-ktieb u raħ kulħadd jagħmel dan billi kien filgħoli il fuq mill-poplu kollu. U meta fetaħ il-ktieb kulħadd qam bil-wieqfa. U Eżdra birek il-mulej Alla l-kbir u l-poplu kollu bidejh merfuwejn il-fuq wieġeb Amen, Amen u nxteħtu għarkubtejhom b'wiċċhom mal-art jagħtu qima lill-mulej. Il-Leviti għadu jgħallmu l-liġi lill-poplu u l-poplu baqa' wieqaf fejn kien. Dawn qraw mill-ktieb tal-liġi b'mod li jinftiehem fis-sruħ u spjegaw il-qari. Imbagħad Nehemija li kien il-gvernatur, Eżdra il-qassis u skriba u l-Leviti li kienu qegħdin jgħallmu lill-poplu qalu lin-nies kollha: dan hu jum qaddis ikkonsograt lill-mulej Alla tagħkom. Titniktux u tibkux għax il-poplu kollu kien infexx jibki meta sema' kliem il-liġi. U żiedu jgħidulhom: morru u kulu laħam imsemmen u jxorbu imbit ħelu u lil dak li ma ħejjewlu xejn ibatulu sem minn dak li għandkom. Dan hu jum qaddis għall-mulej, la ssewdux qalbkom għax il-ferħ tal-mulej il-qawwa tagħkom. U l-Leviti komplew iqawwu qalb il-poplu u jgħidulu: isktu, dan hu jum qaddis, la ssewdux qalbkom. Imbagħad il-poplu kollu telaq biex jiekol u jixrob u jibgħat jaqsam ma' ħaddieħor u biex jagħmel festa b'ferħ kbir għax kien fehem dak kollu li kienu għallmuh. Il-kelma tal-mulej. Iroddu ħajl lill-Alla. Inkantaw flimkien ir-ritornell. L-Ispiritu tal-mulej qed jistrih fuqi
L-ispirtu terfu den et jistrih fuqi. Id-dawwal triq titwila ftit mudlama. Jagħtini għanja ġdida x'nonni bħeġġa lil bnedmin kliem mimli slim inxandar lil kulħadd. L-ispirtu tal-mulej qed jistrih fuqi. L-ispirtu tal-mulej ikkonsagrani. L-ispirtu ta' kuraġġ qed jistrih fuqi. Bħal xmara tena kbir issawwab fija biex fummi l-issenjanni kliem Ġesu is-Salvatur li fostna ġie iferraħ li mniktin. L-ispirtu tal-mulej qed jistrih fuqi. L-ispirtu tal-mulej ikkonsagrani. L-ispirtu tal-imħabba jistrih fuqi. L-ispirtu ta' Ġesu qed iħeġġiġni biex bħalu nagħti ħajti qalbi nofri lil bnedmin ħajseħħ islim ikolna ferħ dejjem. L-ispirtu tal-mulej qed jistrih fuqi. L-ispirtu tal-mulej ikkonsagrani. Ħanwasal b'xara tajba, b'xara ħinja lil fqajrin, faraġ u slim, ħelsillim jasri. Il-qari li se nisimgħu issa huwa silta mill-ġraja sabiħa tan-nawfraġġju ta' San Pawl li nisimgħu fl-10 ta' frar. Pawlu li jwaqqaf li jiċċelebra l-Ewkaristija Tieni qari. fuq il-ġifen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta wasal l-14 il-lejl, konna ninsabu mitfuwejn l-hawn u lem fil-baħar ta' Adrija. Għal ħabta ta' nofs il-lejl, il-baħrin ħassew li konna resqin lejn xi art. Skandaljaw il-font tal-baħar u sabu 20 qama. Imxejna ftit ieħor il-qudiem, reġgħu skandaljaw u sabu 15. Huma beżgħu li x'imkien konna se naħbtu ma' xi skoll u għalhekk niżlu 4 ankri mill-poppa. Ix-xewqa tagħhom kienet li ma jdumx ma jisbaħ. Il-baħrin bdew ifittxu li jaħarbu mill-ġifen u niżlu dajsa l-baħar bħalli kieku biex idendlu xi ankri mill-prua. Iżda Pawlu qal liċ-ċenturjun u lis-soldati:
Jekk dawn ma jibqgħux fuq il-ġifen, intom ma tistgħux issalvaw. Imbagħad is-suldati qaċtu l-ħbula tad-dgħajsa u ħallewha tmur għall-rieħa. Meta sar il-ħin biex jisbaħ, Pawlu qabad jagħmel il-qalb lil kulħadd biex jitrejqu b'xi ħaġa u qalilhom: Issa ġajilkom 14 il-ġurnata tistennew sajmin u ma dduqu xejn? Għalhekk għamlu l-qalb u trejqu b'xi ħaġa tal-ikel. Dan jiswilkom għal saħħitkom, għax ħadd minnkom mu se jitlef xara waħda minn rasu. Kif qal dan, qabad il-ħobs. Rat tirħajr lill-Alla quddiem kulħadd. Qasam u beda jiekol. Imbagħad kulħadd tagħmel il-qalb u ħadu xi ħaġa tal-ikel huma wkoll. Konna b'kollox 276 ruħ fuq il-ġifen. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħaj lill-Alla, inqumu bl-wieqfa l-Evanġelju. Huma u jitħattu u jitkixfu bejniethom, Ġesu innifsu resaq lejhom u baqa' miexi magħhom. Nkantaw flimkien. U issa djaknu wara li jersaq quddiem l-isqof sabiex jieħu il-barka tiegħu, imur fuq l-altar, jaqbad l-Evanġelarju u jersaq lill-ambone sabiex ixandrilna l-kelma. Kelma li meħuda mill-Vanġelu skont San Luqa kapitlu 24, il-ġrajja tad-dixxipi ta' Emmaus, illi minna u meħud il-motto tal-isqof Anton Tewma u baqa' miexi magħhom. Ejjew nisimgħu din il-kelma titħabbrilna. Il-mulej magħkom. Ħari mill-Evanġelju maddes skont San Luqa. Dakinhar stess, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, ġara l-tnejn mid-dixxieb li kienu sejrin lejn raħal jismu Emmaus, xi 60 stadju bogħod minn Ġerusalemm, jitħattu bejniethom fuq kull ma kien ġara. Huma u jitħattu jitkixfu bejniethom, Ġesu nnifsu resaq lejhom u baqa' miexi magħhom. Imma għajnejhom kellhom xi jżommhom u ma setgħux jarfuh. U qalilhom: X'intom tgħidu bejnietkom intom u miexja? Huma waqfu bħarsa ta' niket fuq wiċċhom. Imbagħad wieħed minnhom jismu Kleofa wieġeb u qallu: Int waħdek il-barrani f'Ġerusalemm li ma tafx ġara hemmhekk f'dawn il-jiem? X'ġara? Staqsihom Ġesu. Qalulu: Dak li ġara lil Ġesu ta' Nażaret li kien profeta setan fl-emil u fil-kliem quddiem Alla u quddiem il-poplu kollu. Kif il-qassisin il-kbar u l-kapijiet tagħna tawh f'idejn il-gvernatur biex ikun ikkundannat għal mewt u salbuh. Aħna konna nittamaw li hu kien dak li kellu jifdi l-Iżrael. Iżda issa fuq kollox ġaddew 3 ijiem minn dawn il-ġrajja. Issa wkoll xi wħud min-nisa tagħna ħasduna għax marru kmieni ħden il-qabar u l-katavru tiegħu ma sabuhx. Ġew jgħidu wkoll li xidderulhom xi anġli li qalulhom li hu ħaj. Imbagħad marru ħdejn il-qabar xi wħud minn tagħna u sabu kollox kif kien qalu n-nisa, imma lilu ma rawx. Qalilhom Ġesu: Kemm intom boloħ u tqal biex temlu kull ma qalu l-profeti, u ma kellux il-Messija jbagħti dan kollu u hekk jidħol fil-glorja tiegħu? U beda minn Mosè u l-profeti kollha jfissrilhom kull ma kien hemm fl-Iskrittura fuqu. Meta qorbu lejn ir-raħal fejn kienu sejrin, u għamil ta' birruħu li kien se jibqa' sejjer aktar il-bot.
iżduma ġeluh jibqa' magħhom qalulu. Ibqa' magħna għax issa sar ħafna ħin u l-jum ġa wasal biex jintemm. Imbagħad daħal biex joqgħod magħhom. Waqt li kien fuq il-mejda magħhom, qabad il-ħobs għal il-barka qasmu u tawulhom. Imbagħad infetħulhom għajnejhom warfuh, iżda hu qab minn qudiemhom. U wieħed lil ieħor bdew jgħidu, ma kienx imkebża qalbna ġewwa fina u huwa jkellimna fit-triq u jfissrilna l-Iskrittura. Dak il-ħin stess qamu u reġgħu lura lejn Ġerusalemm. Hemm sabu l-11 u lil sħabhom miġbura flimkien u dawn qalulhom il-mulej qam tassew u der lil xmum. Huma wkoll tarfulhom x'kien ġralhom fit-triq u kif kienu għarfuh fil-qsim tal-ħobs. Il-kelma tal-mulej. Issa id-diaknu jieħu l-ktieb tal-Vanġelu quddiem l-isqof li qiegħed imexxi din iċ-ċelebrazzjoni Monsinjur Mario Grek illi wara li jbusu ibirek bih lill-miġema anki lilna eżis telespettaturi li ninsabu fid-djar tagħna inħallu l-kelma tal-Alla ddawwalna u nitolbu l-qawwa tal-Ispirtu Santu tinżel fuq dan ħuna dun Anton kif se jsir issa bil-kant tal-Veni Creator. Nibqaw bil-wieqfa għal-kant tal-Veni Creator Spiritus u wara l-isqof magħżul jiġi ppreżentat mill-presbiteri li qed jakkumpanjawh.
noqogħdu bil-qiegħda. L-isqof konsagrant issa se jagħmel mistoqsija importanti illi jew aħjar se jisma' mistoqsija importanti li se ssirlu fejn se jinqara il-mandat apostoliku, jiġifieri il-brevi, id-digriet li bih il-Papa Franġisku qiegħed jordna li Donanton Tewma jiġi ordnat Missier, isqof. il-Knisja mqazza f'Għawdex titlob minnek li jintordna lil Presbiteru Anton għal-ħidma tal-Episkopat. Għandkom il-mandat apostoliku Iva, għanna. mela ħajjintwera u jinqara. U fil-fatt issa l-mandat apostoliku li bagħat il-Papa Franġisku qiegħed jintwera lill-pubbliku kollu sabiex ikun xhieda illi verament din l-ordinazzjoni hija valida. U imbagħad sejjer ukoll jinqara bil-Malti sabiex aħna lkoll nkunu nistgħu nisimgħu dak li l-Papa Franġisku bagħat jikteb għall-ordinazzjoni ta' ħuna Donanton Tewma. Palissa n-Nunzju Apostoliku fil-fatt qed tarawh juri dan il-mandat apostoliku quddiem il-ġema kollha miġbura. U issa se nisimgħuh jinqara l-ewwel parti tiegħu minn Nunzju innifsu u mbagħad ikompli jinqara bil-Malti. Il-mandat apostoliku illi huwa mibgħut mill-Papa Franġisku għal din il-konsagrazzjoni episkopali. Nisimgħu l-kliem sabiħ ta' dan id-digriet, dan il-mandat miktub u mibgħut mill-Papa Franġisku. L'onore di leggere il mandato apostolico, la bolla di Papa Francesco. Come sapete, questi documenti ufficiali vengono scritti in latino, per cui io mi limiterò a leggere soltanto le prime frasi e poi un sacerdote assistente leggerà la traduzione maltese dell'intero documento. Franciscus Episcopus Servus Servorum Dei, diletto figlio Antonio Teuma e clero diocesis Gaudisiensis, Ibique Actenus, delegato episcopali pro familia, e iusdem ecclesialis communitatis episcopo nominato, salutem et apostolicam benedictionem. Franġisku isqof għaddej tal-qaddeja ta' Alla lill-Ażiż Bentana Anton Tewma mill-kleru ta' dioċisi ta' Għawdex u fija sa' issa delegata episkopali għal-familja u direttur tal-Istitut Ġwanni Pawl Wittini għal-familja. Maħtur isqof tal-istess komunità ekklezjali saħħa u barka apostolika. Jalla nwett u rrida ta' Alla li fi Kristu għamel u għallimna namlu bis-saħħa u l-ħarsin tal-ħnina tiegħu. Jiġifieri umiltà fl-imġiba, ir-rażan fil-klim, it-tjiba fl-emil. Persważi minn dawn il-preċetti għal kollox ta' ġid dwar il-ħajja umana, bit-tjiba u imħabba ta' missier, indawru l-ħsieb tagħna lejn il-komunità ekklezjali ta' Għawdex li vagata wara li l-aħħar isqof tagħha ħuna Meqjum Mario Grek għadda għal-ħidma ta' prosegretarju ġenerali tas-Sinodu tal-Isfijiet. Tistenna raj ġdid mexxej tal-ħidma djoċesana. Fika lura, Aziz Ibentana, ħsibna li l-kwalitajiet umani u saċerdotali tiegħek approvajna u li l-arfin espert tal-tiġijiet tal-familji fi żmienna li lilna jidrinna li huwa tiżjin ta' importanza pastorali kbira sabiex jitwettqu dawn il-ħidmiet. Għalhekk wara li ġie mismuh il-parir tal-kongregazzjoni tal-Isfijiet bl-awtorità sħiħa apostolika tagħna lilek naħtruk bħala isqof ta' Għawdex bidrittijiet u dmirijiet li dan iġib miegħu. Inti tista' tirċievi l-ordinazzjoni episkopali minn isqof Kattoliku fejn trid barra Ruma waqt li jiġu mħarsa n-normi liturġiċi wara li jkunu saru l-istqarrija tal-fidi
u l-ħalfa ta' fedeltà lejna u s-suċċessuri tagħna skont il-kanoni imqazza. Irridu li tarraf dawn dwar dan id-digrit tagħna lil kleru u lil poplu ta' din il-merħla li bil-qalb kollha inwissu sabiex iqisek bl-akbar qima bħala mgħallem u ħarris. Ħajatik Alla, Aziz iben tagħna, u lill-insara fdati fil-kura tiegħek, il-grazzja fit-twettiq ta' ħidmietkom u li toġbu r-rieda tal-mulej u l-emil tiegħu sabiex fil-waqt li żommu islim mal-aħwa u ma tpoġġu propju xejn qabel Kristu, titwaħdu b'mod li ma jinħalx mal-karità waqt li b'lejaltà iżommu mas-salib tiegħu. Moti fruma fil-Leteran fi 17 tax-xahar ta' Ġunju fis-sena tal-mulej 2020 it-tmiem waħda tal-pontifikat tagħna il-Papa Franġisku. Iċ-ċabċipa tal-ġema preżenti għal dan il-mandat apostoliku tal-Papa Franġisku, dusija tiegħu il-Papa li bat dan il-mandat. Il-kelma mandat tfisser li huwa qiegħed jibgħat tal-missjoni u propju f'dan il-kliem li qal lill-Isqof Tewma huwa urih b'mod ċar x'għandha tkun il-missjoni tiegħu ta' raj pastorali ġdid tad-Djoċesi ta' Għawdex. Il-mandat iġib il-firma ta' 17 ta' Ġunju tas-sena 2020, il-jum li fih ġie mħabbar l-Isqof il-ġdid. Nisimgħu s-salomelija. Hija Dun Anton, Isqof tiegħi għadna kif smajna il-kelma tal-missier tagħna l-Papa Franġisku li f'isem Kristu qed jafdalek din il-Knisja f'Għawdex. Inti taf li ħafna drabi il-Knisja hija mxebħa mad-dajsa. M'inhiex espert fin-navigazzjoni, imma jgħidu li min ikun suq bastiment mument diffiċli ħafna hu meta jiġi biex ibiddel ir-rotta. Għax il-mewġ ikun ġej għal wiċċu u mhux lakemm. U din il-missjoni tiegħek ħabib tiegħi. Il-Mulej Ġesu ipprova jagħti rotta ġdida lill-poplu tal-Alla. Ma kienx faċli. U l-Papa Franġisku qed jipprova jagħti rotta tajba lil din id-dajsa. Mhux faċli. Għal diversi raġunijiet. Biżżejjed ngħidlek illi aħna għaddejna minn dik li kienet il-Kristjanità għal soċjetà post-Kristjana. Altru d-dajsa u xek miexja f'dak il-baħar u altru fil-baħar tal-lum. Aħna għaddejna minn soċjetà b'maġġoranza kattolika, mhux nisranija kattolika. Imma ta' fint, illum in-numru qiegħed jiċkien. Dan japplika għall-Għawdex tagħna. Allura f'dawn iċ-ċirkustanzi id-dajsa illi t-tmun tagħha qiegħed jiġi avdat lilek illum inti titlajnuna tal-Ispirtu Santu ħabib tiegħi. Biex tagħtiha id-direzzjoni li l-Mulej Ġesu irrid minna illum ma għadnex knisja mhux 2000 sena ilu, laqas 50 sena ilu. U f'dal kuntest irriflettejt ftit fuq il-Vanġelu illi ipproponejt ilna għal din l-Ewkaristija u li minnu inti slitt il-sentenza li tigwidak nimxi magħkom. Jiena naqra l-Vanġelu ħassejt illi il-Mulej Ġesu qed jgħidilna xi ħaġa dwar
il-Knisja. Għalkemm il-Knisja jew aħjar il-Komunità ta' Ġerusalemm ma tissemmiex direttament fil-Vanġelu, jiena impliċitament ħassejta tissemma. Għaliex għandna 2 mill-irġiel telqu minn ħdan il-Komunità Nisranija ta' Ġerusalemm. Għajjenejn mejta, madmat tqejl fuqhom fi kriżi mhux biss spiritwali, imma anke soċjali. U fejn il-Knisja ta' Ġerusalemm? Kif il-Knisja ħallithom? Hija possibbli il-Komunità ta' Ġerusalemm ma tintabaħx illi hemm min qiegħed jitlaqa? Possibbli ma tintabaħx illi fit-triq hemm minnu għajjien u għandu bżonn l-akkumpanjament? Imma x'għamlet il-Komunità ta' Ġerusalemm? Iddefendet lilha nnifisha. Ingħalqet fiċ-ċenaklu biex ma tirriskjax ħalli ma tiġejx feruta, ħalli minn għalija ma titlef xejn. Ingħalqet ġossur, kieku llum ngħidlek ingħalqet fis-sakristija, ingħalqet fit-tempju. Imma mnalla kien il-Mulej Ġesu. Bħal dejjem illi imur jiltaqa' ma' dawn iż-żewġ irġiel. Għajjenejn, konfużej, dubjużej, fi kriżi. U jakkumpanjahom, jismagħhom, ifarraġhom u jtihom il-bxarat tajba. Jista' xikun illi f'dan il-mument għażiż għalejk għall-Knisja tagħna il-Mulej Ġesu qed jgħidilna tkunux Knisja tas-sagristija. Tkunux Knisja li tingħalaq fis-sowr tal-bini tagħkom. Imma kunu dik li jgħidilha l-Papa Franġisku Knisja li toħroġ. Knisja li toħroġ. Knisja li ma tibżax, tirriskja. Knisja ta' triq. Bħalma Kristu ħareġ fit-triq biex jiltaqa' mad-dixxipli ta' Emmaus. U tgħidli ma fit-triq m'hemmx labra, u fit-triq m'hemmx it-tajn u nitħamġu, u fit-triq ma nistgħux intajru dufrejna. Aħjar Knisja feruta milli Knisja magħluqa u ssejr oġġett tal-arkeoloġija. U x'jgħidilna Kristu illum mena kun Knisja li toħroġ. Kun Knisja missjonarja. Knisja missjonarja. Tgħidli ma fawdix tagħna hemm bżonn tkun Knisja missjonarja. U żgowl hemm bżonn Knisja missjonarja. Hemm bżonn ta' Knisja missjonarja biex ixxandar dik li jgħidula it-tieni tħabbira. Is-sekondo annunzjon. Għaliex dawn id-dixxipli ta' Emmaus kellhom diġà l-ewwel tħabbira. Infatti kienu jitkellmu fuq Ġesu Kristu. Imma ma kinux jemmnu. U fil-poplu tagħna hemm din is-sitwazzjoni biex ma ngħidlekx f'din il-Knisja. U ma neskludi lil ħadd, ibda minnej sal-aħħar wieħed. Il-kol kemm aħna għandna bżonn it-tieni tħabbira. Din il-Knisja missjonarja illi l-Knisja qiegħda tafdalek għażiż hija. Dawn huma l-ftit ħsibijiet illi xtaqt minn qalbi naqsam miegħek u nawguralek fiduċjuż illi l-Ispirtu Santu huwa miegħek u ħajjejnek biex
inti toħroġ u toħroġna fit-triq. Ma tħalliniex nimmuffaw u nifgaw fl-irwejjaħ tagħna. Għaliex fit-triq aħna ħan niltaqgħu mal-bniedem ferut. U tiġini f'moħħi kif jibda ħansejħlu dokument tal-Kunċilju Vatikan II, il-Gaudium et Spes, mhux veru. Il-ferħ u t-tamiet, in-niket u t-ħassejb tal-bniedem tal-lum huma l-ferħ u t-tamiet, in-niket u t-ħassejb tal-Knisja. Speċjalment il-ferħ u t-ħassejb, il-ferħ u t-tama tħassib in-niket tal-bniedem f'qejr. U dak kull li huwa tal-bniedem, u allura jridu noħorġu fit-triq, huwa l-qalb il-Knisja, huwa l-qalb ta' Kristu. U kompli stimulana biex aħna nkunu Knisja missjonarja. Bħalissa qed niftakar f'ħutna s-saċerdoti illi għandna fil-missjoni, mhux veru. Qed niftakar fil-ġenerożità tal-poplu tagħna meta semmilhom il-missjoni qalbhom tixel bħalma xelet il-qalb tad-dixxiepli ta' Emmaus. Imma għandna bżonn l-azzjoni missjonarja narġa' ngħid it-tieni tħabbira in loco hawnhekk. Ħajkun għalhekk l-Ispirtu Santu miegħek, poplu Alla, din il-meditazzjoni li qed nagħmel mhix nagħmilha biss lill-Isqof Anton imma lilkom ilkoll, Presbiteri, Reliġjużi, Lajċi. Għaliex mhux biżżejjed li l-Isqof tagħna jipprova jdawwar it-tmun tad-dgħajsa. Aħna nistgħu inwaqfuh milli li d-dgħajsa jagħtiha direzzjoni oħra. Allura nikkooperaw miegħu. Ħalli bl-għajnuna tiegħu aħna nkunu Knisja li tirrispondi għal żminijietna u tagħti tama mhux biss lill-insara lill-bnedmin kollha. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Smajna hemmhekk l-omelija ta' l-Eċċellenza tiegħu Monsinjur Mario Grech, l-aħħar omelija tiegħu bħala ir-raj ta' din id-djoċesi jekk kif issa minn Amministratur Apostoliku għal Għawdex isir l-Isqof Emeritu ta' djoċesi. Tal-Papa Franġisku quddiem il-kleru u l-poplu. Don Anton Teuma nata l-possess kanoniku ta' djoċesi ta' Għawdex. Issa jibda rit episkopali li permezz tagħha Don Anton se jkun jista' jaqdi il-mandat li natalu mill-Papa. L-ordinazzjoni isseħ f'dawn il-momenti. L-Isqof Magħżul jagħmel il-wedid tiegħu quddiem l-Isqof li se jikkonsagrah. Imbagħad tissejjaħ fuq l-għajnuna u l-ħarsien tal-qaddisin tas-sema. Wara, l-isqfijiet preżenti iqegħdu idejhom fuqu u tingħat it-talba tal-konsagrazzjoni li biha Don Anton se jiġi magħdud mal-ordni tal-isqfijiet. Waqt dawn il-mumenti nibqgħu bil-qiegħda. Hemmhekk l-animatriċi ta' din il-liturġija spjegatilna, fissretilna tajjeb kif se jkun imqassam ir-rit tal-ordinazzjoni li jibda propju issa. Minn issa l-qudiem naraw l-Isqof Maħtur, il-kandidat tal-ordinazzjoni li jitla minn fejn kien bil-qiegħda f'postu, dejjem akkumpanjat miż-żewġ presbiteri assistenti tiegħu sabiex jitwettaq dan ir-rit tant importanti. Nibdew bil-wedijiet li hu se jagħmel quddiem l-Isqof bħala sinjal tal-ubbidjenza tiegħu. Hija drawwa qaddisa tal-imgħoddej li l-Isqof qabel l-ordinazzjoni tiegħu jiġi mistoqsej quddiem il-poplu kollu x'inhi l-fehma tiegħu dwar il-ħarsien tal-fidej u l-qadej ta' dmirjietu. Għalhekk, Aziz ħija,
trid inti taqdi sal-mewt id-dmejr f'dak lilna mill-apostli. Dmejr li ser jiġi mod lilek bitqijiet tal-idejn flimkien mal-grazzja tal-Ispirtu Santu. Iva irrid. Trid int bil-fedeltà kollha tħabbar bla qiegħda l-Evanġelju ta' Kristu. Iva irrid. Trid int tħares bla mittiefes u fis-sħuħija tiegħu kollha it-twemmejn nisrani skont it-tradizzjoni li ġejja minn żmien l-Apostli u li l-Knisja ħarset dejjem u kullimkien. Iva irrid. Trid int tibni il-ġisem ta' Kristu, jiġifieri il-Knisja tiegħu, u tibqa' maqut mal-ordni tal-isqfijiet taħt l-awtorità tas-suċċessur tal-Apostlu San Pietru. Iva irrid. Trid int turi fedeltà u obbedjenza lis-suċċessur tal-Apostlu San Pietru. Iva irrid. Trid int flimkien mal-imseħbin tiegħek fil-ministeru, il-presbiteri u d-djakni, bħala missier tajjeb, turi ħerqa li ma bħala għal poplu għaddejs ta' Alla u tmexxieħ fit-triq tas-salvazzjoni. Iva irrid. Trid fissem il-mulej, turi ruħek twajjeb u ħanejn mal-fqar, mal-barranejn u mal-imsejknejn kollha. Iva irrid. Trid int bħala raj it-tajjeb tfittex in-naġiet mitlufa u treġġaħħom lura fil-merħla tal-mulej. Iva irrid. Trid int titlob bla qiegħda lill-missier li jista' kollox għall poplu għaddejs tiegħu u taqdi bla għajb il-ħidma tiegħek ta' qassejs il-kbejr. Iva irrid bil-għajnuna tal-Alla. Alla li beda dill-opra tajba fejk iwassalha sa tmiem. Amen. 9 mistoqsijiet li saru mill-isqof lil kandidat għall-ordinazzjoni propju b'sinjal tal-fedeltà tiegħu, tal-ubbidjenza, tal-rida tiegħu illi iħares il-fidi tal-Knisja f'data fideh u wieġeb fl-affermattiv b'qawwa u b'insistenza. Iva rrid. Issa se nidħlu għal-mument tal-litanija tal-qaddisin. Nitolbu lil Muli Alla li jista' kollox biex u jieħu ħsieb il-ħtiġijiet tal-Knisja fit-tieba tiegħu isawwab il-milja tal-grazzja fuq dan ħuna Anton li ġie magħżul għall-Ministeru tal-Episkopat. Warrit suġġestiv ħafna dan illi se nsegwu issa u se ngħixu flimkien anki mid-djar tagħna fejn Don Anton jinxteħed għal tulu kollu fl-art u l-Knisja kollha preżenti mhux biss dinaw fuq l-art imma anke dik fis-sema tingħaqad għalih fit-talb biex l-Ispirtu talla jinżel fuq. Addisa Maria o Mala, San Michil, Angela Addisa Talla, San Giuseppe, San Elia il Profeta, San Juan Battista, San Pietro, San Paul, Santa Andrea, San Juan,
Santa Maria Maddalena, San Stefano, San Laurenz, Sant'Ignazio d'Antiochia, San Publio, Sant'Agnese, Santa Perpetua o Santa Felicita, San George, Sant'Ursula, Sant'Anton Abati, San Girgor, Sant'Uistin, Sant'Atanasio, San Basilio, San Martin, San Cirillo, San Metodio, San Benedetto, San Francisco, San Domenico, San Juan Maria Vianney, San Francisco Saverio, Santa Catarina da Siena, Santa Teresa da Avila, San Pio Ashra, San George Preca, Beato Pio Disa, Intom Addisin kolla ta' Alla, Uriħnin amana, min kull deni, min kull tnub, mil-mewt ta' dejjem, l-inkarnazzjoni tiegħek, bil-mewt u l-qawmin tiegħek, bil-miġġa tal-Ispirtu Santu, bitimbin, mexxi l-Knisja tiegħek u ħarisha, żomm il-Papa u l-ordnijiet kollha tal-Knisja fir-rabta mqazza tiegħek, għati paċi u ftehim tas-sew lill-popli kollha, qawwina u ħarisna fis-servizz imqaddes tiegħek, birek dan il-magħżul tiegħek, birek u qaddes dan il-magħżul tiegħek, birek qaddes u ikkonsagra dan il-magħżul tiegħek, Ġesu iben ta' Alla l-ħaj, Kristu ismana,
Kristu il-qatt tal-btana. Nibqaw bil-wieqfa. Sejjaħna l-għajnuna tal-qaddisin kollha tas-sema, fost l-oħrajn anki l-protetturi u l-ħarriesa tad-djoċesi tal-Knisja u ta' pajjiżna sabiex iħarsu jieħdu ħsieb lil dan ħuna kandidat għall-episkopat. Ilqa bil-ħniena mulej it-talb tagħna u sawwa fuq dan il-qaddej tiegħek il-qawwa tal-barka tiegħek. Int u tagħtih il-milja tal-grazzja tas-saċerdozju bi Kristu Sidna. Amen. U f'dan il-moment parti mir-rit tal-konsagrazzjoni tal-isqof il-ġdid sejrin nassistu għal ġest importanti ħafna illi diġà fit-Testament il-qadim insibuh bħala kostituttiv ta' dawk li kienu jiġu magħżula għal xi missjoni speċjali minn Alla, il-saċerdoti, il-profeti u s-slaten. Dan huwa tqejjed tal-idejn. Ġest li pratikament insibuh preżenti f'kull sagrament, imma b'mod partikolari fis-sagrament tal-ordni, kemm fid-djakonat, imbagħad fil-presbiterat u issa fil-milja tas-saċerdozju Kattoliku, jiġifieri l-episkopat. L-isqof konsagrant, Monsignor Mario Grek, għadu kemm qiegħed idejh fiskiet fuq ras il-magħżul. Wara l-isfijiet l-oħra ko-konsagranti, jiġifieri Monsignor Arċisqof ta' Malta, Charles J. Scicluna, u issa wara ukoll in-Nunzju Apostoliku, Monsignor Alessandro Del Rico. Huwa mument suġġestiv ħafna fejn tintalab il-barka ta' Alla fuq dan il-kandidat għall-ordni tal-episkopat illi tgħaddi mill-idejn qaddisa, midluka, imbirka tal-isfijiet l-oħra illi se jkunu qed jilqgħuh fil-kulleġġ episkopali. Wara it-tliet konsagranti prinċipali anke l-isfijiet l-oħra preżenti jagħmlu l-istess ġest. Bħalissa l-Eċċellenza tiegħu Monsignor Carmel Zammit isqof ta' Ġibiltà illi inserta li jinsab preżenti hawnhekk fostna u ġie għal din l-ordinazzjoni. U Monsignor Joseph Gallia Kurmi illi jassisti l-Arċisqof fit-treġija ta' Djoċesi ta' Malta. Ejja aħna wkoll nitolbu il-barka tal-Alla tinżel fuq dan il-kandidat għall-episkopat fuq Ħuna Don Anton. U issa se nisimgħu it-talba konsagratorja. Però din hija akkumpanjata minn ġest suġġestiv ħafna li insibuh biss fl-ordinazzjoni tal-isqfijiet. Iż-żewġ diakni iżommu miftuħ fuq ras il-kandidat il-ktib tal-Vanġelu bħalli kieku din il-barka ta' Alla li se tikkonsagrah taqdim il-kelma ta' Alla. Missir Sidna Ġesu Kristu, int missir il-ħniena Alla ta' kull faraġġ. Inti tammar fil-għoli u tħares l-isfel fuq iċ-ċokuntana. Int taraf kollox qabel ma jseħħ. Bil-kelma tal-grazzja tiegħek inti ħsibt għat-tmexxija tal-Knisja. Sa mill-bidu inti għażilt il-ġens tal-ġusti minn Abraham, tajtu kapijiet u qassisejn u ma ħallejtx nieqes mill-ministeru is-santwarju tiegħek. Għax inti jogħġbok ikollok sa mill-ħolqien tad-dinja it-tifħir ta' dawk li għażilt. U issa sawwab fuq dan il-qaddej tiegħek li inti għażilt dik il-qawwa li tiġi minnek l-ispirtu ewlieni li inti tajt lill-ibnek il-għażejs Ġesu Kristu u li jew ta' bħala don lill-apostli qaddisa. U dawn f'kull imkien waqfu l-Knisja bħala santwarju tiegħek għal glorja bit-tifħir ta' ismek għal dejjem ta' dejjem. Missier,
Int li tarbi l-qieħ tal-qlub lil dan il-qaddej tiegħek li inti għażilt għall-ħidma tal-episkopat, għatieħ li jira il-merħla qaddisa tiegħek, għamil li bħala isqof jaqdejk bla għajb lejlu nar u joffrilek id-doni tal-Knisja tiegħek, is-sagrifiċċju imqaddis biex il-ħarsa tiegħek fuqna tkun dejjem ħarsa taħnina. Għamil li bil-karizma tal-episkopat ikollu s-seta li jaħfer id-dnubiet skont il-kmand tiegħek, iqassam il-ħidmiet skont ir-rieda tiegħek u jħoll minn kull rabta skont is-seta li tajt lill-apostli. Ħajkun jogħġbok bħala offerta li tfuħ quddiemek għal ħlewwa u s-safa ta' qalbu. Bibnek Ġesu Kristus Sidna li biħtinata lilek glorja, seta u ġieħ fl-imkien mal-Ispirtu Santu fil-Knisja imqazza, issa u għal dejjem ta' dejjem. Waqt li l-aħħar raġġi tax-xemx jinfdu mill-twieqi tar-rotunda monumentali tax-Xewkija, propju issa se naraw id-dilka biż-żejt. Id-dilka biż-żejt hija l-aktar mument forsi importanti u kostituttiv tal-ordinazzjoni episkopali. Fuq ras l-isqof il-ġdid. Ġest antik ħafna li kien isir fuq dawk li ġew magħżula minn Alla biex imexxu l-poplu tiegħu. Wara, l-isqof il-ġdid jingħata l-ktieb tal-Vanġeli bħala x-xandar ewlieni tal-kelma tal-Alla f'Għawdex. U imbagħad is-sinjali tal-ordni tal-isqfiet, iċ-ċurkett, il-mitra, il-baklu. U jieħu postu fuq is-sedja prinċipali li minna titmexxa l-liturġija. Minn dak il-ħin, l-isqof Anton Toma isir iċ-ċelebrant prinċipali ta' din iċ-ċelebrazzjoni u jippresjedi għall-ewwel darba l-Ewkaristija mal-isqfijiet ħutu, il-kleru u l-poplu tad-Djoċesi ta' Għawdex. Noqogħdu bil-qiegħda. Alla li sieħbek fil-milja tas-saċerdozju ta' Kristu isawba fuqek iż-żejt imqaddis tal-konsagrazzjoni. Jimliek b'kull xorta ta' barka mis-sema. Iż-żejt tal-konsagrazzjoni, iż-żejt tal-griżma, l-istess żejt illi nhar ħamis ix-xirka filgħodu imma din is-sena minħabba ċirkustanzi propju fit-19 ta' Ġunju li għadda ġie ikkonsagrat minn Monsinjur Isqof, issa ġie msawwab fuq ras l-Isqof il-ġdid huwa żejt imfewwaħ bil-balsmu tal-Ispirtu Santu. Inkantaw flimkien mal-kor kemm ħaġa sabiħa u ħelwa li l-aħwa joqogħdu flimkien bħal żejt nieżel iċarċar ma' ras Aaron li jfewwaħ il-wiċċ kollu bħal żejt iċarċar mal-leħja illi jinżel sa fuqhom ħwejġu. Aaron li fewwaħ il-wiċċ kollu.
U propju issa wara li reġa' ħareġ quddiem l-isqof Mario Grek, l-isqof il-ġdid niżel għall-kub tiegħu sabiex minn hawn ftit tal-ħin ieħor sejjer jagħtih f'idejh l-Evanġelju imbagħad ilibsu ċ-ċurkett, il-mitra u l-baklu li huma l-insinji episkopali. Ma' kull waħda hemm talba sabiħa li tfisser dan il-ġest x'inhu. Hu l-Evanġelju u xandar il-kelma talla bis-sabar kollu u bit-tagħlejn. Wara l-Evanġelju, issa l-isqof sejjer ilibsu iċ-ċurkett li huwa simbolu tal-erusija tar-raj tal-isqof il-ġdid mal-Knisja. Hu iċ-ċurkett siġil tal-fidej u mżejjen fidi safja ħares l-arusa ta' Alla, il-Knisja mqazza. Wara ċ-ċurkett l-isqof il-ġdid se jitlibbes il-mitra li kif se nisimgħu hija d-dawl tal-qudusija. U ħajjiddej fejk id-dawl tal-qudusija biex meta jidher ir-raj il-kbir ikun jistħoqlok il-kuruna tal-glorja li qatt ma titbiel. Issa l-isqof Mario Grek qiegħed ilibbes il-mitra lill-isqof il-ġdid Anton Tewma. Xena emozjonanti li se inkomplu naraw anki fil-jiem u l-ġimgħat li ġejjin l-isqof li jibes dawn l-insinji episkopali li huma mhux sempliċement iżjin imma simboli tal-awtorità imma wkoll tal-qadi tiegħu. U issa l-baklu. Il-baklu sinjal tal-uffiċċju li tera l-erwieħ u ħu ħsieb il-merħla kollha li fuqha għamlek assies l-Ispirtu Santu meta tak is-seta li tera il-Knisja ta' Alla. Il-baklu, bastun, letteralment magħmul mill-injam bħal ħatar tar-raj, għax l-isqof huwa ir-raj li jmexxi il-merħla tiegħu f'isem Kristu, ir-raj il-kbir u s-sabiħ kif isejjaħlu San Ġwan. U issa l-akkumpanjament sabiex l-isqof jitqiegħed fuq is-sedja illi imbagħad b'mod aktar ċar l-isqof jagħmel meta jidħol fil-katedral tiegħu, il-katedra li fiha hemm is-sedja li minnha huwa jgħallem u jmexxi il-merħla fdata f'idejh. Duranton l-isqof Anton Tewma, l-isqof il-ġdid ta' Għawdex, viżibilment emozzjonat. Jidher bil-qiegħda għall-ewwel darba fuq is-sedja bħala isqof, il-ġesti tiegħu ġesti ta' umiltà imma wkoll ta' gratitudni u rikonoxxenza kif il-poplu kollu ta' Alla, mhux biss dan hawnhekk miġbur fil-rotunda tax-Xewkija imma ċert tant oħrajn li qed isegwu permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni f'dawn il-momenti propju jirrikonoxxu. U rajna anke dik it-tislima b'sebgħu lis-saċerdoti preżenti fuq kull naħa, propju anki b'simbolu ta' fraternità u imħabba. It-tannija l-bewsa tal-paċi, mument tassew emozzjonanti, eżis telespettaturi li lna l-koll iġelna kważi inferfru għaliex mhumiex xeni li narawhom kuljum. Ekku kif iż-żewġ isfijiet jitanqu minkejja forsi ċirkustanzi partikolari tal-COVID-19 bħalissa ma nistgħux ekku ma niggustawx dawn il-momenti tant żbieħ. Ekku kif issa wara it-tannija mal-isqof Mario Grek, il-predeċessur tiegħu, it-tannija wkoll mal-Arċisqof Xikluna li miegħu irid jaħdem bħala raj ta' Djoċesi Oħt u Djoċesi Metropolita, l-Arċidjoċesi Metropolita ta' Malta. It-tannija man-Nunzju Apostoliku, Monsignor Alessandro De Rico, li huwa rappreżentant diplomatiku tal-Papa Franġisku tas Santa Sede f'Malta u f'Għawdex.
u ikomplu wkoll il-bewsiet tal-paċi mal-isfijiet l-oħra preżenti. L-isqof ta' Ġibilta Monsir Carmelo Zammit u l-isqof Joseph Gallia Kurmi. Hija it-tanija tal-aħwa u xekk għax issa l-isqof il-ġdid jagħmel parti mill-kulleġġ episkopali. Paġna 42. Dan l-innu se nidħlu għall-liturġija Ewkaristika illi minn issa l-qudiem titmexxa il-President tagħha ikun l-isqof il-ġdid u l-mument tal-offertorju bil-kant tal-innu Nofrulek Murej. Il-mument tal-offertorju jkompli bl-inċensar tal-ġema preżenti wara li ġie inċensat l-altar. Kif qed aktar kmieni issuwa l-isqof il-ġdid li jkompli jippresidi din il-liturġija. Biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqalmu minn idejk is-sagrifiċċju għat tifħir glor ta' ismu għal-tiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Il-qamu lej din l-offerta tal-fidili tiegħek li qegħdin nagħmlulek għalija għaddej tiegħek bla ma jistħoqli. Bħalma għamiltni il-qassis il-kbir fil-poplu tiegħek
Hekk ukoll ħajoġbok iżżejjinni bid-doni u l-qawwa ta' apostlu biex inkun ta' ġid għal merħla bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nirfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej. Missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Inti r-raj ta' dejjem ma tħallix weħida l-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsieba u tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu jreġuha dawk stess li int qed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġli, mal-arkanġli, mat-troni, mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla eda. Paġna 45. Missier ħanin miċ-ċokontana nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna, ilqa u birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna għas-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek, qaddisa u Kattolika. Għatija slim, ħarisa, għaqqada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-isfijiet kollha li ħadnu jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaddewlna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek u f'dawn kollha li hawn madwarna. Inti taf tajjeb il-fidej u r-rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna nofrulek u huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal ġejt tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu il-fidwa ta' ruhom u jeqelew is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw huma jresqu it-talb u x-xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin mal-Knisja kollha xirka waħda ta' mħabba inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija Omm Alla u Sidna Ġesu Kristu, tal-arus tagħha San Ġusepp u tal-Apostli u l-Martri tiegħek, Pietru, Pawlu, Andrija, Ġagbu, Ġwanni, Tumas, Ġagbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmun u Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċiprian, Lawrenz, Crisogonu, Ġwanni u Pawlu, Kozma u Damjan, u tal-qaddisin tiegħek kollha, għal-merti u t-talb tagħhom għajna f'kollox u ħarisna bi Kristu Sidna. Il-qani tolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Nofru ilek ukoll fis-smi qaddej tiegħek li bla ma jistħoq li joġbok tressaqni għall-ordni tal-episkopat
Fil-ħnina tiegħek ħares li d-doni li tajtni u għamel li blajnuna tiegħek naqdi sewwa u bil-frott l-uffiċċju li inti għażiltni għalih bi Kristu Sidna. Amen. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta għamel li tkun kollha kemm tiegħek bit-taqa għad-disa il-qaħħa biex issir għalina il-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu. U għaw l-lejl qabel ma bata ħajl ħobs f'idejn qaddisa u imbirka tiegħu refa' għajnejh lejn is-sema lejk Alla missieru li tista' kollox radlek il-ħajr birek qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ġisem imqaddes ta' Ġesu, imsammar għalija fuq is-salib, jiena inħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi b'idejn qaddisa u imbirka tiegħu reġa' rat il-ħajr birek tal-id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dem imqaddes ta' Ġesu, imċarċar għalija fuq is-salib, jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej, aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Noffru lis-sebħ tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna bitma safja qaddisa bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tiba u sliem. Il-qaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġustijek qabel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham u s-sagrifiċċju li joffrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis vittma bla teba. Biċ-ċokon tagħna nitolbuk Alla li tista' kollox, għamel li l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-artal u nitqarbnu bil-ġisem imqaddes ta' ibnek nimtlew kull barka u grazzja tas-sema. Ricordati, o Signore, dei tuoi fedeli che ci hanno preceduto con il segno della fede e dormono il sonno della pace. Dona loro, Signore, a tutti quelli che riposano in Cristo la beatitudine, la luce e la pace. Lilna wkoll midinbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħnina tiegħek. Għatina sem fix-xirka tal-qaddisin apposti u martri tiegħek. Ġwanni, Stefnu, Mattija, Barnaba, Ignazju, Alessandru, Marcellinu, Pietru, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasia u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom, mhux għall-merti tagħna, iżda għall-ħniena u l-maghfra tiegħek bi Kristu Sidna.
Bih mulej indejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timliħ bil-ħajja, dbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewi jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubitna, bħalma naħfru lil minuħa tiegħin. Iddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom islim tiegħi. Tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu il-ħaruf talla, danu Ġesu li jerfa fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-liturġija tal-Ewkaristija qiegħda toqrob lejn mument importanti ħafna barra l-konsagrazzjoni Ewkaristika li fija il-ħobsu l-imbit inbidlu fil-ġisem u d-dem ta' Kristu. Issa jsir il-moment ta' tqarbin. Tqarbin minnu nnifsu anki l-kelma bil-Malti tfisser tqarrib. Il-mulej Ġesu preżenti fil-ġisem u d-dem tiegħu jiġi qrib tagħna, anzi isir parti minna u aħna nsiru parti minnu billi nirċevuh fl-Ewkaristija. Naturalment minħabba il-miżuri u r-restrizzjonijiet marbuta mal-COVID-19 tqarbin qed isir lin-nies f'posthom mis-saċerdoti preżenti. Ejja aħna wkoll ninaqdu f'dan il-mument għażiż u minkejja li ma nistgħux nirċievu lil Ġesu sagramentalment, imejjew nruħ ix-xewqa li nirċevuh spiritwalment waqt li nkantaw mal-kor l-innu sabiħ ta' Dunkarm, il-poeta nazzjonali tagħna Tina il-Ħlewwa.
Waqt li kompli dan il-moment ta' tqarbin nixtieq infakkarkom illi qegħdin issegwu xandira diretta fuq TVM2 kif ukoll fuq stazzjonijiet oħrajn li jinsabu ma' qudiem magħna, speċjalment il-midja soċjali ta' Djoċesi ta' Għawdex, tal-konsagrazzjoni episkopali tal-Isqof il-ġdid ta' Għawdex Dun Anton Tewma li issa qed ikompli jippresidi din l-Ewkaristija li waslet fl-aħħar parti tagħha. Jiġifieri wara tqarbin issa sejrin flimkien nroddu ħajr l-Alla għal din il-ġrajja storika għalina bħala Knisja f'Għawdex permezz ta' l-innu tarat il-ħajr illi mbagħad waqt li jitkanta l-Isqof il-ġdid jinżel ibirek lill-miġema bl-ilma imbierek li jfakkarna wkoll fil-magħmudija tagħna. Irroddu ħajr lill-Alla aħna wkoll għal grazzja kbira li jagħmel magħna meta bagħtilna raj ieħor biex f'ismu imexxi l-Knisja tiegħu. issa se jissir ġabra, il-flus li ġabra li jitqasmu l-Isqof Anton Tewma.
dawk iż-żewġ innijiet għal mument ta' tqarbin fi ftit tal-momenti oħra l-isqof il-ġdid li jista' jinsab fuq is-sedja fejn qiegħed jippresidi se jqum biex jagħti jmexxi t-talba tal-aħħar tal-quddiesa. Mulej, bil-qawwa ta' dan is-sagrament kattar fina d-doni tal-grazzja tiegħek biex naqdik kif jixraq bħala rajta din il-Knisja u fil-ħajja ta' dejjem nikseb il-ħlas imwiet lill-amministraturi fidili bi Kristu Sidna. Amen. Amen. Fil-quddiesa tal-ordinazzjoni tiegħu l-isqof il-ġdid jgħaddi ibirek il-ġemma li nġabret biex titlob miegħu u għalih. U magħha jaqsam il-ferħ u l-grazzja li rċieva mingħand Alla. Wara ikellem fil-qosor lill-Knisja tiegħu. Ekku, kif għadna kemm smajna issa l-isqof Inkantaw minn fuq libes anki l-bies u l-insinji episkopali tiegħu, allura il-baklu, il-mitra u ċ-ċurket se jinżel akkumpanjat minn żewġ djakni fost il-ġemma qed naraw bħalissa ibus janna tas-sew tan-nieqa tal-qalb bejn iben u ommu illi hija anzjana imma il-mulejta il-barka wkoll li tara l-ordinazzjoni episkopali ta' Bina. Il-familjari l-oħra tiegħu it-tliet ħutu bħalissa ħoħ u anke ħutu il-bniet huwa moment emozjonanti u xek tara lil dan is-saċerdoti li jista' warraj il-ġdid ta' djoċesi ta' Għawdex u janna lil ħutu flimkien anke ma' żwieġhom. U issa jinżel qalb il-ġemma sabiex ibirek lil-ġemma waqt illi il-kor qed ikanta lill-Alla bil-ferħ inkantaw. Aħna wkoll ejjew lil mulej inkantawlu bil-ferħ u ngħidulu grazzi ta' dan id-don li tagħna fil-persuna tal-isqof il-ġdid ta' Għawdex Dun Anton Tewma. Ekku qed inkomplu naraw li l-isqof li issa jinżel ibirek ukoll lis-saċerdoti tiegħu. Dan huma s-saċerdoti li issa u se jkun qiegħed jira flimkien mal-bqija tal-merħla u se jkunu qed jikkollaboraw fil-Ministeru Episkopali tiegħu u mal-ewwel kollaboraturi tiegħu f'din il-missjoni tiegħu.
il-kuntatt dirett ta' dan il-bniedem, dan ir-raġel, dan ir-raj, dan il-presbiteru li jissawwa isqof, propju li l-ħidma kollha tiegħu dejjem kienet tikkonsisti f'kuntatt man-nies, mas-saċerdoti, mas-seminaristi, mal-familji, mal-koppji, ma' dawk f'diffikultà. Għalhekk żgur li għalih din il-missjoni mhix ġdida għal kollox meta tara l-imħabba li l-poplu għandu leħ u li hu għandu lejn il-poplu ta' Alla. Rajni ftit tal-mument ilu isellem ukoll il-Ministru għal Għawdex l-Onorevoli Clint Camilleri u issa jkompli miexi anki fil-korsija prinċipali tal-Knisja Rotunda tax-Xewkija sabiex isellem il-dawk kollha preżenti. Hija barka li ħirġa tassew mill-qalb taraj illi il-kuntatt tiegħu mal-poplu se jkompli jikber fil-żmien li ġej. Issa li m'għadux biss responsabbli mill-Istitut tal-Familja Papa Ġwani Pawlu Tieni, imma huwa responsabbli mit-treġija tal-merħla kollha fid-Djoċesi ta' Għawdex. Imma nissogra ngħid ukoll huwa qiegħed hemm sabiex ikun dak ir-raj illi jilħaq lin-naġa il-mitlufa, lin-naġa illi ħarbet jew li tbedet. Għaliex il-qalb tal-Knisja ma tistax ma tkunx ma dawk li jinsabu kif jgħid il-Papa Franġisku fit-tarf, fil-periferija. Din hija l-missjoni tal-Knisja u Dun Anton dan diġà urih b'mod ċar fix-xewqa tiegħu illi jisma' il-qalb tħabbat tal-bniedem illi l-Mulej Ġesu biex jifdi b'mod sħiħ ġisem u ruħ. U il-Papa Franġisku meta sema anki l-parir ta' dawk illi għalulu illi Dun Anton jista' jkun verament isqof tajjeb, fehem illi f'Dun Anton hemm il-kwalitajiet intellettwali imma wkoll emozzjonali sabiex ikun jista' jriġi il-merħla ta' Kristu f'data issa fideħ fid-Djoċesi ta' Għawdex. Fl-omelija tiegħu Monsignor Mario Grech semma ħafna it-tema tad-dajsa, il-Knisja dajsa illi aħna nsejħula id-dajsa ta' Pietru għaliex huwa Pietru illi fisem Ġesu Kristu jieħu ħsieb illi jmexxi din id-dajsa, imma il-kollaboraturi immedjati tiegħu huma l-isfijiet, il-Kolleġġ Apostoliku, il-Kolleġġ Episkopali. U issa bis-suċċessjoni apostolika bit-tqejjid tal-idejn u bid-dilka taż-żejt ikkonsagrat, Dun Anton jagħmel parti minn din il-missjoni importanti illi huwa jirriġi din il-merħla. Bħalissa qed narawh isellem lill-Prim Ministru ta' Malta, Dr. Robert Abela, illi ġie għal din il-konsagrazzjoni, għal din l-ordinazzjoni, jaqsam miegħu kelmtejn, imma żgur li fil-żmien li ġej se jkun hemm okkażjoni wkoll illi jiltaqa' b'mod formali u issa anki t-tislima lill-kap tan-nazzjon Malti, il-President ta' Malta u s-Sinjura tiegħu illi jinsabu għaw ukoll biex jaqsmu fil-ferħ ta' din l-okkażjoni. Fil-preżenza tal-President huwa b'xi mod rappreżentat il-poplu kollu Malti. Anki il-poplu ta' Malta li għalkemm strettament ma jagħmilx parti minn din id-Djoċesi ta' Għawdex imma jifraħ f'dan il-mument meta il-gżira oħt, il-gżira ċkejkna ta' Għawdex, il-gżira illi bħal Malta semet il-kelma ta' Pawlu u laqieta fis-sena 60 wara Kristu u bekk illum għandna il-fidi ta' Kristu illi tkompli tixxetter u tixteres f'din l-art propju flimkien dawn iż-żewġ knejjes Malta u Għawdex jaħdmu flimkien għal ġid tal-poplu kollu, mhux biss il-poplu Muħammed imma l-poplu kollu fil-Gżejjer tagħna. U issa nistennew il-kelma ta' l-isqof il-ġdid illi minn fuq is-sedja tiegħu se jindirizza lil dawk preżenti. Ħajitqasmu mill-isqof Anton Tohma għall-Karità. Dun Anton li huwa magħruf għall-kelma versatili tiegħu, għall-kelma mexxejja tiegħu, għall-kelma li tinfet il-qalb għaliex ma jitkellemx biss għall-moħħ imma wkoll għall-qalb. U allura f'dan il-mument fil-fatt qed narawh niżel anke mis-sedja tiegħu xi ħaġa forsi inqas formali milli wieħed ikun jistenna sabiex jitkellem man-nies aktar fil-qrib kif dejjem kien qrib tan-nies. President tar-Repubblika u s-Sinjura, Eċċellenza Monsignor Isqof Mario Grech, Eccellenza Monsignor Xikluna, Monsignor Galja Kurmi, Eccellenza Monsignor Carmel Zammit, Eccellenza Nunzio Apostoliku, Onorevoli Prim Ministru, Onorevoli
membri parlamentari, ministri, awtoritajiet ċivili. Ħuti fis-saċerdoti, fis-saċerdozzju, ħuti saċerdoti. Sinċerament, waqt li kont mindut mal-art, kelli f'moħħi u f'qalbi l-ewwel qabel kollox is-saċerdoti li mhumiex magħna. Dawk li ma setgħux, imma iktar milli dawk li ma setgħux, dawk li huma morda jew għaddejjin minn momenti jibsa fil-ħajja. Hekk inħoss li il-festa tal-lum hija l-festa tagħna kollha kemm aħna s-saċerdoti, hekk li nixtieq li verament inkomplu naħdmu flimkien kif dejjem ippruvajna nagħmlu. Insellem ukoll lilkom, ħbieb, uħuti, Awċejn u Maltin. Dawk li qegħdin isegwuna mill-isptarijiet, mill-faċilità korrettiva ta' Kordin, mid-djar tal-anzjani. U intom il-koll li qegħdin issegwuna mid-djar permezz ta' TVM2, speċjalment il-morda u l-anzjani marbuta fid-dar. Jien ma nafx ġifieri tkun isqof, ma nafx. Imma naf ħaġa waħda biss. Għandi tama kbira falla u fiduċja sħiħa fikom il-koll li qegħdin hawn il-lejla. L-isqof fl-omelija semma li aħna qegħdin f'dajsa u li fid-dajsa hemm min imexxi tmun u hemm il-baħrin u hemm l-ekwipaġġ kollu fid-dajsa. Hekk jiena nixtieq li l-koll kemm aħna, kollha kemm aħna l-lejla li qegħdin hawn, inkunu parti minn dan l-ekwipaġġ. Biex din id-dajsa li għall-Knisja tkun tista' tasal fit-trufijiet, mhux tant bil-paroli u bid-diskors, imma bl-emil u bil-fatti, imma bil-ħajja tagħna, bil-mod ta' kif nirrispettaw lil xulxejn, naħfru lil xulxejn, inħobbu lil xulxejn, ngħinu lil fqejr u l-batut, nilqgħu lil dak li hu l-aħħar dan il-mod il-Knisja tasal anke jekk ma nsemmux il-Ġesu Kristu, ara taħsbu li Ġesu sejħu għalih ta'. Jekk aħna nħobbu ma nsemmuhx, mhux sejħu għalih. Bħalhom meta hom tara tfal tagħha jgħixu l-valuri tagħha, mhux se toqgħod tinkwieta u tgħid ma qalx li għallimtilu jien din jew għallimilu l-oħra. Ġesu Kristu l-istess. L-importanti li l-valuri tiegħu jaslu kullimkien. U għaliex għandna bżonn nitilgħu f'din id-dajsa mhux se nagħmel diskorsi għax diġà għamel ħafna ħin u sħana u xejn. Jekk ma servit xejn din iċ-ċelebrazzjoni servit biex tneħħilna xi kilo jew tnejn minħabba l-araq, mhux hekk almenu servit għal xi ħaġa. M'hemmx aħbar isbaħ, m'hemmx mod aħjar kif titkellem dwar il-persuna umana minn dak li hemm fil-Vanġelu. M'hemmx mod isbaħ u aħjar. U kull wieħed u kull waħda minna li qegħdin hawn ġew għandna dritt li niskopru dan is-sabiħ, imma għandna wkoll id-dmejr li dan is-sabiħ li niskopru li skoprejtu ħafna minnkom inwassluh il-barra u ma nħalluhx għalina biss. Il-pandemija li qed ngħixu għalmitna illi nimirdu flimkien u nfiequ u li nevitaw li nimirdu jiddependi ħafna mill-mod ta' kif inġibu ruħna. Almenu di qed tallimilna. U interessanti, il-mod ta' kif inġibu ruħna flimkien. Flimkien. Ħadd mu se jsalva waħdu minn din il-pandemija, kif ħadd ma jimrat waħdu f'din il-pandemija. Differenza hi il-mod ta' kif inkunu flimkien. Ibqgħu ċerti li l-Vanġelu huwa vaċċin li jmur lilien mill-coronavirus, mhux se jfejjaq il-coronavirus, jiġifieri jkunu ċari, imma jmur lilien u jfejjaq ħafna iktar pandemiji u ħafna iktar mart, forsi iktar serju kif semma l-Papa, kif tafu intom l-egoizmu, nuqqas ta' solidarjetà, kulħadd jaħseb għal rasu li huwa mart wis iktar ikraħ mill-coronavirus. Ħantem dawn il-ftit kelmiet tiegħi ftit ringrazzjamenti. Però nixtieq inkun ċar daqs il-kristalli, ġifieri nirringrazzja mhux biss għal dak li għamiltu, l-isfijiet, in-nunzju, il-membri li jirrappreżentawna, il-President ta' Malta, li intom
Nirringrazzjakom mhux biss għal dak li għamiltu għax ġejtu jew għax kontu parti ħafna minnkom jekk mhux il-parti l-kbira mill-esperjenza pastorali, mill-ħidma, mill-ħajja tiegħi bħala qassis. Imma nirringrazzjakom ukoll għal dak li tridu tagħmlu, għal dak li se tagħmlu. Għal dak li rridu nagħmlu flimkien. Qegħdin nibdew xi ħaġa ġdida flimkien kif qalilna l-isqof u iktar ma nkunu saċerdoti, reliġjużi u lajċi, iktar nistgħu intawlu idejna biex Ġesu Kristu il-ġid veru tal-bniedem jasal għand kulħadd. Nixtieq nirringrazzja ħafna lill-Arċiprit tax-Xewkija illum għandu l-birthday, a propositu, happy birthday Arċiprit. U għandu l-birthday ukoll Father Edward Vella. Għandna żewġ saċerdoti li għandhom il-birthday, ma nafx jekk hawn xi ħadd għandu l-birthday minnkom ukoll. Nirringrazzjah mill-qalb lilu u lill-kollaboraturi tiegħu li kieku ma kinux huma ma kunniex nagħmlu din iċ-ċelebrazzjoni hawnhekk dalgħodu. Però ħalluni nirringrazzja lill-grupp ta' saċerdoti u lajċi li għal dawn l-aħħar ġranet ġimgħat konna naqtfu fil-vojt għax nippruvaw nippreparaw ma nafux għal x'se nippreparaw jew meta se nagħmluha. Imma flimkien irnexxielhom bil-ħidma u bl-impenn ta' ħafna lajċi li jagħmlu ġranet sħaħ illum ħafna minnhom ġurnata sħiħa hawnhekk jippreparaw setet issir din iċ-ċelebrazzjoni. Ix-xogħol ma spiċċax imma għadu se jibda serħu raskom li għadu se jibda irridu nkomplu naħdmu. U fl-aħħar ċert li miexi magħna fit-triq il-barrani. Intu waħdek il-barrani f'Ġerusalem li ma taf ġara. Intu waħdek il-barrani. Minu l-barrani? Ġesu Kristu. Interessanti dik il-kelma sabiħa fil-Vanġelu. Il-barrani. Paroikos bil-Grek, parrokja, parroċċa għalina l-qassisin. Il-barrani, dak li jispjega, dak li jimxi mal-bniedem fit-tbatija, fil-bżonn biex jerfgħu l-fuq kif qalilna l-isqof. Interessanti riflessjoni tal-isqof laqtitni ħafna għax il-komunità ma kienx hemm. U lil dawn imsiken ħalithom jitilqu disprati għal riħhom u depressi igaru il-kliem għal xulxin jgħid il-Vanġelu, jiġġieldu ma' xulxin. Allura ċert li magħna fit-triq hemm il-barrani Ġesu. Ejjew inħalluh jinqeda bina l-koll biex jista' jibqa' miexi magħna u ma' ħafna oħrajn. Grazzi, naf li se tenuni. Grazzi mill-qalb. ċabċipa tassew ħirġa mill-qalb tal-ġemgħa preżenti għal dawk il-kelmtejn emozjonanti li għamel l-ewwel diskors tiegħu bħala isqof ta' Għawdex Dun Anton Tewma. Kliem li jidħol fil-qalb għax verament ifisser xi ħaġa. U ħanisimgħu ħafna iktar minn dan fil-jiem, ġimgħat u xhur li ġejjin. Tassew l-attenzjoni tagħna diġà tefaħilna fuq dak li hu veru fil-bżonn. Il-barrani Ġesu, il-barrani fit-triq mad-dixxipli ta' Emmaus, illi jidher ukoll fil-barranin ta' żmienna dawk li qegħdin fil-periferija, dawk li huma fit-tbatija, dawk li huma tassew barranin. Ejjew inħobbuhom kif ħabbhom Ġesu. Nitolbu l-barka. Nitolbu l-barka ta' Alla. U Alla, inti tieħu ħsieb il-poplu tiegħek billi tħenna lih u taħkem fuqu bl-imħabba. Għati l-ispirtu tal-erf lil dawk li jmexxu jwidbu fil-Knisja biex il-mixi l-qudiem tal-merħla fil-Qdusija ikun il-ferħ ta' dejjem tar-rajja tagħha. Amen. Issa li bil-grazzja tiegħek ġejt moti s-servizz ta' isqof u rċivejt minn għandek dal-uffiċċju. U riħnina miegħi u għamel li noġbok fil-ħidma tajba tiegħi. Aqgħod flimkien fl-imħabba lili u l-poplu li fdajtli biex ma jiġri qatt li l-merħla ma tobdix ir-rajja tagħha u lanqas jiġri li r-raj ma juħux ħsieb il-merħla f'data lilu. Amen. U l-barka ta' Alla l-Missier li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu tinżel fuqkom u tibqa' dejjem magħkom. Amen. Immorru fil-paċi ta' Kristu. U b'dik it-tislima tal-aħħar ta' djaknu toqrob u tasal fit-tmiema din iċ-ċelebrazzjoni. Imma l-ewwel l-innu nazzjonali.
kif inhu xieraq issa t-tislima Inkantaw lill-Omna Marija, innu ieħor sabiħ fit-tradizzjoni ta' innijiet reliġjużi bil-Malti, ismaħħa Lanja, waqt li l-purċissjoni tal-isfijiet issa preseduta mill-Isqof il-ġdid Don Anton Tewma tinżel biex timxi lura fil-korsija, toħroġ mir-rotunda u hekk tintem din iċ-ċelebrazzjoni. Però qabel dan ejjew inkantaw flimkien anke mill-qalb ta' djar tagħna dan l-innu tira l fuq lill-Omna Marija. U bil-mod il-purċissjoni tinżel lura mill-korsija tar-rotunda arċipretali ta' San Ġwan Battista hawnhekk fix-Xewkija. Wara s-seminaristi jimxu ż-żewġ presbiteri assistenti li assistew lill-Isqof Anton Tewma matul din iċ-ċelebrazzjoni. U mbagħad l-isfijiet li ħadu sehem f'din iċ-ċelebrazzjoni. Naturalment il-purċissjoni li issa hija mmexxija mill-Isqof il-ġdid tagħna tad-Djoċesi ta' Għawdex Don Anton Tewma. Waqt li l-kor fl-isfond ikompli kanta ismaħħa Lanja. Rrid infakkar li l-kor djoċesan ta' Żgħażagħ taħt id-direzzjoni ta' Dorien Portelli mexxa l-animazzjoni għal din il-liturġija waqt li flimkien miegħu kien hemm flimkien mal-kor kien hemm takkumpanja fuq l-organi Mariella Spiteri Ċefaj. L-animazzjoni tal-kant jew aħjar l-adattament ta' ċerti jinnijiet sar minn Antoine Tewma, Mariella Spiteri Ċefaj u Dum Michael Kurmi. Aħna u naslu fit-tmiem din ix-xandira waqt li nirringrazzjaw lilkom illi kontu maquda magħna minn qalbi b'mod partikolari nixtieq nirringrazzja lill crew kollu tal-PBS illi għamlu possibbli din ix-xandira fuq TVM2 flimkien mad-direttur tagħna, imma b'mod partikolari kelma ta' ringrazzjament tmur lis-CEO tal-PBS, Dr. Tonio Portoghese, illi żgur li mingħajr l-għajnuna tiegħu din ix-xandira ma kienx tkun possibbli. Grazzi minn qalb, eżis telespettaturi li kontu magħna. L-aħħar kelmija din minn naħa tiegħi itolbu għall-Isqof il-ġdid Don Anton Tewma sabiex iwettaq il-missjoni tiegħu skont il-qalb ta' Alla, skont il-qalb ta' Ġesu illi huwa issa qiegħed iservi bħala raj f'ismu fid-Djoċesi ta' Għawdex. Jiena Francesco Piottart insemmilkom u nagħtikom il-lejla tajba.